Il-Kamra ta' Negozji Żgħar u Medji qed titlob lill-Gvern biex ineħħi n-numru ta' miżuri u taxxi fuq prodotti bażiċi biex bekk il-poplu Malti u anke n-negozji jerġgħu jieħdu r-ruħ. Dan wara li matul 2020 56% ta' negozji f'Malta mesperjenzaw l-ebda qlieħ jew saħansitra raw tnaqqis fil-qlieħ. Dan ħareġ minn sarix li sar mill-Kamra tal-SMEs waqt preżentazzjoni li twaslet it-tnejn filgħodu fejn tressqu wkoll set ta' proposti biex jindirizzaw l-isfidi ekonomiċi. Fost it-talbiet tal-SMEs hemm li titneħħa s-sisa fuq prodotti bażiċi bħal ilma, ikel u prodotti ta' iġene. Titnaqqas il-VAT minn 18% għal 15.5% u l-iżmien ta' kwarantina jonqos għal 5 ijiem. Dokumenta ma' Net News Abigail Ġus Mamo, il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs. Il-Covid għada l-iktar ħaġa li qed ixxekkel lin-negozju, jiġifieri fejn hemm affarijiet li nistgħu nkomplu ninnormalizzaw lejxin tagħna il-mod ta' kif il-konsumatur jgħix ħajtu, il-mod ta' kif wieħed jaħdem, importanti li dawn nagħmluhom. Id-domanda għat-travel terġa' tibda tirpilja iktar ħalli jkollna iktar konsumaturi iktar ġejjin minn barra minn Malta lejn Malta. Dawn huma affarijiet li importanti li issa biex inkomplu ngħixu bil-pandemija rridu issa nissetiljaw ħalli qisha nagħmlu dawk il-pass tnej li għandna bżonn nagħmlu li huma loġiċi f'dan il-mument. Ġus Mamo fissret kif in-negozji qed jesperjenzaw sfidi kbar u tkellhom innaqsu l-operat jew saħansitra jgħalqu l-biżniss tagħhom. L-ewwel nett hija l-pandemija li għadha sfortunatament qiegħda taffettwana għalhekk qegħdin ngħidu li għandna nimxu lejn livelli kbar ta' normalità. It-tieni ħaġa hija l-livell ta' beħ li qed ikollhom, jiġifieri l-livell ta' business għadu lura għad irid jirpilja relatat mal-pandemija u l-effetti li jġib magħha. Għandhom sfida ta' riżorsi umani li m'għandhomx biżejjed riżorsi umani biex huma jkunu jistgħu joperaw bħala negozju. U waħda mill-iktar prominenti huwa żieda fil-kosts li huma qegħdin jesperjenzaw. L-SMEs qed jgħidu li minkejja l-negozji raw titjib fil-beħ fuq is-sena ta' qabel dan ma jfissirx li l-qlieħ kien tajjeb, kif is-sitwazzjoni fl-2020 ma kienx waħda pożittiva. Meta inti tajt li mort aħjar fuq sena li kienet negattiva ħafna, vera hemm improvement, imma l-improvement mhuwiex neċessarjament wieħed tajjeb biżejjed. Mir-riċerka li saret mill-SMEs jidher li l-Gvern matul l-2022 se jkun qed idaħħal ma' 900,000 euro mit-taxxa tas-sisa fuq l-ilma, 3,200,000 euro fuq xorb ieħor li mhux alkoħol u €1,000,000 fuq prodotti tal-iġene. Dan fejn nifsu qed ikun rifless ukoll fiż-żieda fil-prezzijiet ta' prodotti bażiċi. Dwar is-sitwazzjoni tal-Covid, 71% ta' negozji Maltin huma favur li titnaqqas il-kwarantina, 58% huma favur li jitnaqqsu r-regoli tal-ivvjaġġar u 56% favur li jitnaqqsu r-restrizzjonijiet f'pajjiżna.